Il-Qorti tal-Appell preżeduta mill-Prim Imħallef Mark Ketkuti u l-imħallfin Giannino Caruana De Maio u Anthony Ellul ikkonfermat sentenza mill-Prim Awla tal-Qorti Ċivili fejn l-eks Kummissarju tal-Pulizija Pietru Pawl Zammit kien instab ħati ta' trattament ħażin fil-konfront tal-Ispettur Elton Taljana. Grazzi għal din il-konferma l-Ispettur Taljana issa jrid jieħu lura l-arretrati kollha li nżammu lilu li konsistu f'pagi u inkrements kif ukoll ħlasijiet blura wara li huwa tħalla fi skala 8 meta suppost tela għal skala 6 grad ta' spettur anzjan. Settembru li għadda l-Ombudsman diġà kien qal li qiegħda sseħħ persekuzzjoni fil-konfront tal-uffiċjal tal-Pulizija meta seta' telliflu ċ-ċans li jiġi promoss għal grad ta' supretendent. Il-Qorti tal-Appell ikkonfermat l-ewwel sentenza u sabet li l-Pietru Pawl Zammit kien ħati ta' aġir irregolari u li lin mis-setat mutija lilu mill-liġi fir-rigward ta' dan il-każ. Għall-Ispettur Taljana der l-Avukat Joe Zammit Mempil.